Mezzi saħwa ta' Facebook, YouTube u televizjoni għal messaċ ieħor il-lejla. Nħeġġiġkom biex intom tisimgħu bir-reqqa ħalli intom tevitaw l-infern u tkunu żgur li ħatmorru il-ġenna. Ejja nitolbu flimkien malajr. Misti qaddis, nirringrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Nirringrazzjawk li inti qed tagħtina dan il-privileġġ biex nisimgħu il-kelma tiegħek. L-salvana, teħlisna u tifdina. Kellimna mill-Ispirtu qaddis tiegħek u mill-kelma qaddisa tiegħek tal-Bibja. U grazzi li għattu għat iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Il-bniedem, meta l-bniedem jitwieled fuq din l-art fid-dinja, mal-ewwel aħna nitwildu mejta. Meta l-bniedem jitwieled fuq din id-dinja, jitwieled mejjed, midneb, dlam, mifrud minn Alla, misħut, ħafna jisibuha diffiċli biex jemnuha dik imma l-kelma tgħidha dik. Jitwieled dipendenti, jiddependi fuq ħafna oħrajn, jiddependi fuq ħafna affarijiet. Jitwieled dajjef, jitwieled mitluf, jitwieled mifrut minn Alla. M'għandek bżonn tkun xi Kristjan li temmen il-Bibja biex taraf li l-bniedem huwa dajjef. Huwa kif jgħidu bl-Ingliż lost, mitluf. Meta inti tħares lej ħajtek, meta aħna nħarsu lej ħajjitna u l-ħajja tal-bniedem, tara temmen falla jew le kemm aħna nagħmlu frejjeġ, kemm aħna niżbaljaw. Anke min m'għandux l-Alla fil-ħajja tiegħu, imma għandu sens ta' moralità ta' x'inhu tajjeb u ta' ħażin, jara kemm jagħmel ħażin. Jara kemm jiżbalja. Anke l-bniedem għatiju jara kemm jiżbalja. Kemm nagħmlu frejjeġ. U dik hija indikazzjoni tal-problema vera tal-bniedem. Li l-bniedem huwa midneb. Il-bniedem huwa mitluf. Aħna skont l-Iskrittura tgħidilna fil-ktieb ta' Efesin kif ħanaraw minn ftit ieħor. Li aħna mibedin minn Alla, mifrudin minn Alla, u aħna meta twilidna, kelma daqsxejn jibsa, ma skont il-ktieb ta' Efesin 2, aħna edewwa Alla. Fil-ktieb ta' Romani kapitlu 3, l-Iskrittura tgħid vers 10, kif hemm miktub, ħadd ebda wieħed ma huwa ġust. Ħadd ma għandu moħħ biex jifhem. Ħadd ma hemm li jfittex lil Alla. Dan ovvjament qed jitkellem għal bniedem mingħajr Alla u mingħajr Kristu f'ħajtu. Qed jitkellem għal bniedem li twieled fid-dinja. Il-kol kemm huma l-bnedmin ħarġu minn triqathom. Il-kol kemm huma tħassru, ħadd ma hemm li jagħmel is-sewwa. Ma hemm lanqas wieħed. Meta ngħidu s-sewwa mhux jiġifieri ma jagħmilx xi affarijiet tajbin, imma li qudiem Alla huwa sewwa. Vers 23 tgħidlek, il-bnedmin kollha dimbu kollha u ċaħdu mill-glorja ta' Alla. Aħna Ġesu jgħidilna li l-bniedem huwa għami u għalhekk għandu bżonn id-dawl. Il-bniedem għandu ħafna bżonnijiet. U Ġesu fi Ġwanni 15 jgħidilna li mingħajri intom ma tistgħu tagħmlu xejn. Il-bniedem waħdu mhux inklinat biex jagħmel is-sewwa. Il-bniedem waħdu huwa inklinat biex jagħmel l-oppost. Arek intom tindinaw, it-tfal mill-ewwel jibdew jirrikmu minn ikunu żgħar.
Number one, il-kelma me, myself and I tkun ħafna fil-vokabularju. Għax tkun it is about self. Tkun ħafna fil-vokabularju. ħafna ħajjithom hija fuqhom infushom. X'iridu huma, x'għandhom bżonn huma, x'jaħsbu huma. U dak huwa d-dnub kardinali ta' kull bniedem. Innotaw li meta l-bniedem li huwa mingħajr Alla hu jsir Alla. U jsir l-Alla. X'jiritu? X'idillu meta jritu. Il-kmandament ta' bosta nies huwa dawn. Jien huwa Alla Sidi u ma jkollix Alla oħra jri. Dak huwa l-kmandament ta' ħafna nies, infatti ta' kulħadd, ta' kull bniedem li għadu ma twilidx mill-ġdid, li għadu ma sabx is-salvazzjoni. Ta' kull bniedem. Il-kondizzjoni tagħna m'hemm bżonn tkun teologu jew taqra l-Bibja biex tara ħares lejn ħajtek. Ħares lejn l-istorja ta' ħajtek. U li qed tara inti tara is-sintomu tad-dnub. Il-frott tarafa mis-siġra. Is-siġra tarafa mill-frott. U għalhekk aħna narfu li aħna ħżiena għax dak nafu nagħmlu ħażen. U l-bniedem inklinat di natura biex jagħmel il-ħażen. U Alla li jidħol fil-ħajja tal-bniedem li aħna nagħmlu deċiżjoni meta nimxu wara Kristu li ma rridx nagħmel id-dnub. Għax il-pija mingħajr Alla id-dnub irid nagħmel. U d-dnub mhux bis-sess ta' barra miż-żwieġ għax dak li iktar ħaġa komuni li forsi li ħafna jsemmu, jew lob tal-azzart, jew nisraq it-taxxa jew il-vat. Id-dnub huwa di aħwara. Meta xi ħadd jgħidilkom imma di d-dnub jiena nħobb nagħmelha di. Dak li inti tħobb tagħmel jew tixtieq tagħmel jew qed tagħmel bħajtek, timmaġinaħ il-Kristu jagħmlu? Għax jekk le, mela huwa dnub. That's it. U malla tkun taf jekk hux dnub jew le? Tista' timmaġina l-Kristu jagħmel dak li tagħmel int? Mela dnub. Jekk ix stil ta' ħajja, jekk ix kif titkellem, jekk inti kif taġixxi, jekk inti ma tistax timmaġina l-Ġesu jagħmlu, mela dnub. Mela inti qed tinnota li inti m'intix fuq it-triq fejn ħatwaslek għal ħajja dejjem. Anzi, il-kelma dnub hekk tfisser li tlift il-mira. Tlift il-mira. Jiena u inti aħwa tlifna l-mira. Tlifna l-mira. Fil-ktib ta' Efesin kapitlu 5, l-iskrittura tgħidlek vers 8, intom kontu darba dlam. Mhux konna ta' fid-dlam, il-Bibja tgħidlek, aħna konna dlam. Għalhekk imbagħad meta bniedem jersaq lejn Ġesu, Ġesu jgħidlu intom issa d-dawl tad-dinja. Fil-ktib ta' Efesin kapitlu 2, vers 1, jgħid hekk, il-mulej jgħidha l-kliem, intom li kontu mejtin bidnu bidkom. Mela aħna twelidna mejtin. Mifruda minn Malla. U ħtijietkom li fihom darba mxejtu skont ix-xejra ta' din id-dinja. Skont il-kap tas-saltna tal-ajru tal-ispirtu li bħalissa qiegħed jaħdem fost dawk li ma jridux jisimgħu, jew ma jisimgħux. Aħna wkoll għaxna darba mqarqa fil-passjoni ta' ġisimna, konna nagħmlu l-opri tar-rida tal-ġisem, li jekk irid il-ġisem konna nagħmluh. U fehmitna. Konna minna nfusna il-korla, iwliet il-korla. Eżis aħwa, kull min huwa mhux imwieled minn ġdid. Kull min huwiex salvat. Kull min mhuwiex verament ta' Kristu, il-korla u jissejjaħ jew tissejjaħ wilt il-korla talla. Dal-messaġġ għalina biex niftakru
x'għamel il-mulej għalina u kemm mingħajr Kristu verament aħna hopeless case. U għal-messaġġ ukoll għal dawk li għandhom it-tikketta ta' Kristjan imma qatt ma kienu salvati. Qatt ma kienu ġenwinament imwielda mill-ġdid. Xtgħidlek aħna konna minna nfusna wlied il-kollha bħal bqija tal-bnedmin. Il-bqija tal-bnedmin għala taf xi sejħilhom? Edewwa u wlied il-korla. U fi Ġwanni 8:44 u wlied ix-xitan. Missierek kien id-demonju. Missierek kien id-demonju. Mhux nisejja għal missieri tal-art, missieri spiritwali. Għax aħna kollha twilidna mejta fid-dnub. Dak li xi wħud jgħidulu id-dnub tan-nisel. Id-dnub tan-nisel fisser li aħna li n-nisel fisser wild. Aħna ġejjin mill-ġenerazzjoni ta' Abraham, mill-ġenerazzjoni ta' Adam u Eva, li kollha skont Rumani kapitlu 5 vers 12-17 li d-dnub li daħal permezz ta' bniedem wieħed ħakem u saltan fuq il-bnedmin kollha. Kollha. Ma ħadd tajjeb. Kulħadd għandu bżonn is-salvazzjoni. Kulħadd għandu bżonn jitwieled. Ma tagħmilx differenza x'kulur int tal-ġilda, x'kulur int partit, kemm għandek flus, kemm għandek edukazzjoni. Kemm int sinjur, kemm int fqir. Inti twelidt wild korla talla fuq ħajtek. Mitluf. Fi ktib ta' Eżajja 64 tgħid vers 5 tniġġisna l-koll kemm aħna bħal ċarruta maħmuġa. L-ara mejjel tagħna bħal werqa l-koll dbilna u ħżinijietna bħal rieħ ġarrewna. Eżis aħwa, hawnhekk il-profeta tgħid anka dawk li jgħidu li jaħsbu li huma tajba, anka dawk li jiftaħru li jgħidu jiena nagħmel ħafna affarijiet tajba, Alla jgħidlek inti tajjeb biss għal ħruq. Dak huwa l-verità. Għax anka l-emejjel tajba tiegħek ukoll fajna Alla huma ċarruta imniġsa. Letteralment fisser hija ċarruta bħalma kienu fl-antik kienu jużaw minn flok illum hawn l-affarijiet moderni. In-nisa kellhom iċ-ċarruta li darba fix-xahar meta jiġi il-ċiklu tal-mara kienu dik ċaruta mimlija dem mhix dawa tal-period għalejlek l-emejjel tagħna tajbin hekk fajna Alla. Hekk fajna Alla. Xaħat jgħid li ma jiena nagħmel iktar tajjeb milli ħażin. Meta inti tmur quddiem Alla mhux ħajkollok xi miżien ta' u min jaħseb li ħajkollok xi miżien. Jekk inti taqbad mit-tuffieħa tajba u titfa' waħda ħażina fihom, mhux il-waħda ħażina issir tajba, imma l-mija tajbin jitħassru kollha. Jekk inti kollok aqbad banju li ħafna minnkom għandkom id-dar, banju milli tinħasel fih, imliħ ilma ċar kristall. Itfa' qatra waħda inka. U wara jekk dik l-inka ssir ċar kristall, jew dak l-ilma ċar kristall jiddardar kollu. Ejt li l-impersuna ta' fint li ma minx mill-inqas dnub wieħed f'ħajtu. Għaliex? Għax il-problema mhux x'tagħmel, il-problema x'aħna. Ejdu warajja, il-problema mhux x'nagħmel, imma x'aħna. Aħna qabel ma għarafna l-Kristu, dawk il-nies kollha li għadhom ma resqux lejn Ġesu Kristu u llum il-mulej qed jagħtihom iċ-ċans, għadhom fajna Alla imniġsa, maħmuġa. Timbrati bil-ħażen. U għalhekk
jekk imutu hekk imorru fil-abissi tal-infern. Aħna l-koll nibna. Minħabba li aħna n-natura tagħna hija ta' midinbin. Il-Bibja tgħidlek li aħna konna dnub. Għalhekk l-Iskrittura tgħidlek li Ġesu mhux biss ħad dnub tagħna fuq, imma hu sar dnub għalina. 2 Korintin 5 vers 21. U sar dnub għalina. Mhux biss ħad dnub, u sar aħna. ħaposna biex aħna jekk narfu u naċċettaw f'ħajtna aħna niġu l-ġustifikazzjoni u s-sewwa tal-Alla fih. Halleluja. Tgħid li ma ħafna nies tajbin, it-tifel tiegħi il-ġimgħa qal li ma papa għal il-Kristjani biss huma tajbin fid-dinja m'hawnx iktar nies tajbin. Qedlu le, hawn actually nies li mhumiex Kristjani li huma nies tajbin, imma xorta jibqgħu midinbi. Il-problema mhux x'tagħmel x'int. Fid-dinja hawn midinbin ħżiena imħassra u hawn midinbin tajbin, imma tnejn mitlufa. Tnejn mitlufa. There are wicked sinners and there are good sinners. But sinners of any type go to hell. Imma pastor, għaxed noħroġ ma dal-ġufni tix kam għandu qalbu tajba ta'. Jekk mhuwiex imwieled mill-ġdid u għadu ma rafx il-Kristu f'ħajtu, għadu midneb u missiru d-demonju. Mela inti ħatnek id-demonju. Imma taf kemm jitwad fajla ħelwa u taf kemm ta' tħobbni. Jekk għadha mhux imwielda mill-ġdid, missiera id-demonju, ħatnek id-demonju. U Alla ma jaqgħadx l-uliedu ma' ulied id-demonju. Inti tista' taqdu jekk trid, ma bħal ma nħobb ngħid, if it's your will, it's your will. U għatattin. Suġġetti ieħor dak imma tajjeb li tkunu ta' fuq. Alla huwa qaddis. Punt 2. Alla huwa qaddis. Alla huwa perfett. Alla bla dnub, bla ħażen. Alla huwa ġust. Però Alla wkoll huwa mħabba. Alla huwa mħabba. Imħabba tal-aġeb u mħabba infinita. U hu jħobbok u jħobb il-midneb. U għala mhux hekk għax jkun u inti bla tama. Imma waqt li jħobb il-midneb imma jobot id-dnub. Nfakrek id-dnub huwa dak li inti ma tistax timmaġina għal Ġesu Kristu jagħmel. Alla huwa qadis, perfett, jobot l-inġustizzja, jobot id-dnub, jobot il-ħażen, huwa glorjus, huwa nar iħeġġeġ xejn il-kelma tal-Alla. L-anġli jibżaw minnu, id-demoni jitredu quddiemu, l-infern titeżżes quddiemu. Fil-ktib ta' Eżajja 6 vers 1 jgħid, fis-sema li fiha miet is-sultan Użajja jien rajt il-sidi bil-qeda fuq tron il-Alla, l-għoli merfuħ il-fuq. Djur il-libsa tiegħu kienu jimlew it-tempju, il-fuq minnu kien hemm sarafini. Kull wieħed b'sitt ġwienaħ bit-tnejn kienu jgħattu wiċċhom, bit-tnejn mill-ġwienaħ kienu jgħattu riġlehom u bit-tnejn jittajru. U kienu jgħidu u jwieġbu lil xulxin rigward Alla. Qaddis, qaddis, qaddis u l-mulej tal-eżerċiti. L-art kollha mimlija bil-glorja tiegħu. U blajjat tagħhom is-sisin tal-etibi teżżu u t-tempju mtela bid-duħan. Imbagħad jien għedt, il-profeta Eżajja qal,
Ja ħasra lija, mitluf jien, bniedem b'xuftejn imniċ sajjen. A side note and a good side note. Tħalli xil-sienek jitfak l-infern. F'nofs poplu f'xuftejn imniċċa, nammar madan kollu rajt bajnejja l-sultan, il-mulej tal-eżerċti. Alla li waqdis perfett, jobot id-nub, jobot il-ħazen. Taf li Alla jobot id-nub tijak u tijaj? Jobodu ta' jobborrija. ħafna minn nies jaħsbu u Alla jifimni. Alla jifhem il-Malti, l-Ingliż, il-Ġappuniż, l-Italjan, il-Franċiż, il-lingwi kollha. Imma d-nub jobodu. Jabborrieħ. U jekk inti għadek tħobb id-dnub u tgħid li int Kristjan, intik warning. Nwissik bimħabba. Fi ktib tas-Salmi 145 vers 8. Twajjeb u ħanin il-mulej. Idum biex jadab. Kulħadd jgħid halleluja. Idum biex jadab. U kollu tieba. Salmi 86 vers 15. Int Alla sidi, ħanin u twajjeb, id-dum biex tadab kollok tieba u fedelta. Alla wa tajjeb, Alla wa mħabba. Lebda Alla ieħor, number one, Alla, Yahweh, Jinu, El Shaddai, Ġesu Kristu huwa l-unika Alla. Imma mem lebda Alla ta' lebda reliġjon ieħor jismu imħabba. Ismu ta' mħabba. Mhux biss ħobb, ismu mħabba. Alla huwa, mhux Alla għandu, Alla huwa imħabba. Għax meta aħna konna għadna midinbin, konna għadna edewa Alla, Alla bat l-ibnu biex imut għalina. Romani kapitlu 5, vers 7 u 8. Halleluja. Fis-Salmi 103 tgħidek, ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jgħadab u kollu moħdrija. Ma joqgħodx jitlewwem magħna u lanqas jinkolla għal dejjem. Ma mexjix magħna skont ma ħaqna ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqna ħżunietna. Daqskemm huma smewwit il fuq mill-art. Ekk kbira tubitu ma' min jibża minnu. Daqskemm hu bijat il-vant mill-punent. Ekk bijat minna ħtijietna. Bħalma jħen il-missier għallu lidu. Ekk jħen il-mulej għal min għandu l-biża tiegħu. Għaxu jaf li aħna kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Alla sa problema. Għax Alla waqt li jobot id-dnub, aħna vera nemnu, u l-iskrittura vera tgħidha di ħanaqrawha li Alla jħobb id-dinja. Però hemm realtà oħra. Jħobb id-dinja mill-punto di vista sakemm iħares id-dinja minn punto di vista ta' ibnu. Għax Alla jobot dak kollu li huwa ħażin. ħafna minn nies ma jridux jisimgħu Alla li jobot. Għada beda nagħmilkom messaġġ fuq Alla li jobot. You'll be surprised kemm il-darba l-Bibja tgħidlek Alla jobot, Alla jobot, Alla jobot, Alla jobot. Ma jħobb il-midneb. Ma jobot id-dnub. Grazzi mulej. Fil-ktib tal-Apokalissi kapitlu 20 vers 11 tgħidek. Rajt imbagħad tron kbir abjad u l-dak li hu bil-qeda fuqu. L-art u s-sema ħarbu minn quddiemu bħal ma nstab post għalihom. Bla ma nstab post. U rajt il-mejtin kbar u żgħar, sinjuri u foqra, edukati u bla edukazzjoni. Gbarat, mexxejja,
reliġjużi, politikanti ta' kull tip. Unfetħu l-kodba. Ġili notajtu bija il-vers, infetħu l-kodba? X'kodba? Mela mhux ktib wieħed hemm? X'kodba? Tuni ktib. Għaw ċaħat għandu ktib, tini dak ktib loħxon l-għamme. Tini dak ktib loħxon. Tini dak, please. Ismawni għahu. Sa naqralkom il-komplement. Thank you, sister. ħajtek qed tiġi miktuba fuq ktib. Kont taf ant? Taf li ħajtek qed tiġi miktuba fuq ktib? Taf li intu kull ma tagħmel qed tiġi rrekordjat? ħanejdi speċjalment daw kollha minnkom li għadkom ma twelittux minn ġdid, li għadkom ma tajtkux ħajtkom il-Ġesu Kristu u għandkom ma tkom salvati u għadkom it-timbrati bl-infern. ħajtek qed tiġi miktuba. U ħajtek xi darba dan huwa l-ktib ta' ħajtek, immaġinaw da huwa ktib fejn ħajtek qed tiġi miktuba. Isimgħu sew. Inti l-bniedem u min hu l-bniedem kull imkien. Fl-aħħar mill-aħħar il-bniedem huwa vakum, għandu bżonn l-Alla. Jaf, il-bniedem jaf li hemm xi ħaġa ġo fih li tokrob li jsir jaf lill-kreatur tiegħu. Dil-ġimgħa smajt artiklu f'Malta fejn qalu ħafna qed iduru mir-reliġjon u qed iduru lejn il-yoga. Sakemm hija biss eżerċizzju, it's okay. Sakemm huwa biss exercises. Imma meta ssiru mbagħad ħaġa spiritwali qed daħħal id-demonju f'ħajtek, qed inwedek li jekk hu. Fil-każ irreplace jaw mal yogurt. Yogurt. Anyway, nisimgħuni. Mela aħna l-bniedem, ħarsu lejja, iridkom taraw għadi. U jiena u inti tilajn lej is-sema, meta l-bniedem imut, aħna dejjem pratikament anke qabel ma tmut inti dejjem qed tersaq lej l-eternità. U inti għandek xi ħaġa x'tiblokkjak bejnek u bejn Alla. U ħajtek. U d-dnub tiegħek. Alla huwa mifrut minnek minħabba dnub. U inti mifrut minn Alla minħabba dnub. Id-dnub jifritkom. U Alla sa problema. Waqt li jħobb il-midneb, jixtieq ikollu xirka mal-bniedem, imma hemm xi blokkjar. U Alla għalhekk ħandawwar ħanirreversja s-sitwazzjoni biex dak li jifridni mill-bniedem nieħdu fuq jien. Biex il-bniedem jiġi liberu. U jieħodnu fuq dak li għamel Ġesu. Biex inti issa tibqa' liberu, ma hemmx iktar dnub fuqek. Fin-natura tiegħek m'hemmx iktar dnub issa once li aċċettajt il-Kristu. Mbagħad jgħidlek unfetaħ ukoll ktieb ieħor, dak tal-ħajja. Qed jitkellem il-ktieb tal-ħajja. Karman, kantant famuż, ftit ilu miet, kellu diska sabiħa sibuha. Is your name in that book? Is your name in that book? Did you smajtuha? Is your name in that book? For sure. Is your name in that book? Ismek huwa fuq dak il-ktieb. Ismek żgur huwa fuq il-ktieb tal-ħajja. Miktub tal fuq il-ħajja. Fl-iskrittura tgħid li meta bniedem midneb idur lejn Kristu, l-anġli jifirħu għax issa ismu ġie miktub fil-ktieb tal-ħajja. Jekk inti mwiled verament minn ġdid, jekk inti verament tajt ħajtek i Kristu, jekk inti verament irċevejt is-salvazzjoni, ismek kidbu Alla l-missier bid-dem ta' ibnu Ġesu Kristu fuq il-ktieb tal-ħajja. Halleluja. Halleluja. Glorja lillek mula qaddis. U l-Bibja tgħidlek daw kollha li jisimhom ma nstabx miktub fuq il-ktieb tal-ħajja flimkien mal-infern, post il-mejtin u l-mewt, ġew mixħuta fil-bellija tan-nar.
Ekku kol minn ma nstabx imnizzel fil-ktib tal-ħajja kien mixħud fil-bellija tan-nar. Halleluja. Aħna id-dnub firidna minn mal-mulej aħwa. Ismawni, għal-Kristjan tħallux dak li Alla jobot tħobbu int. Dak li inti tgħid klien Kristjan. Tħallix dak li Alla jobot u limita għalik għalih biex ħallas id-dnub tiegħek terġa' tmur għalih. Kun messaġġ ieħor dak fil-każ morru waqraw Lut kapitlu 10 sew. U l-ewwel Pietru. Ġesu issa li jieħu d-dnub tagħna fuqu biex aħna nkunu nistgħu nkunu ħilsa u ninaqdu malla u jkollna relazzjoni u xirka. Alla ma batx il-Ġesu Kristu biex aħna jkollna reliġjon. Ħanerġa' ngħidha di aħwa. Alla ma batx il-Ġesu Kristu biex ikonna reliġjon. Alla ma baċ il-Ġesu Kristu biex ikonna idolu li namlu stat oħra tiegħu. Alla bat il-Ġesu Kristu biex ikun jista' jkollu xirka u relazzjoni ħajja miegħek. U ħadd ma jista' jagħmel għalik, inti titagħmel għalik personali. Di l-għażla. X'għandek bżonn tagħmel? X'għan bżonn nagħmel? Morru fi ktib ta' Ġwanni 3:16 min irid jara. Isimgħu x'tgħid l-Iskrittura. Għax Alla hekk ħab lid-dinja. Mhux biss lid-dinja ħab lilek. Ħab lili. Ħab kull wieħed minna. Alla ra problema u solvija bih innifsu. Alla hekk ħab lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih. Isimgħuni aħwa. Ma jintilifx. Moħkom hawn, kulħadd iħares lejja sew u smon sew. Jemmen fih, dik il-kelma jemmen xi kultant hija naqa' misleading. Għax hawn Malta ftit ħadd indaqa' ma' nies jgħidulek jien ma nemmen f'Ġesu. Temmen xi tifieri temmen f'Ġesu. Bħalma jiena nemmen f'Michael Jackson li jeżisti. Bħalma forsi dawk li jaraw il-programm ta' ħabbejtek jgħidu iva nemmen b'Gordon Manxet. Jew dawk li jaraw jien naf xi film u jgħidu iva nemmen ma nafx Tom Cruise jew Olivia Newton-John. Jew iva nemmen mhux biss temmen li jeżisti da. Ma tgħidlek min jemmen fih għax ftakar di. L-Iskrittura fi ktib ta' Ġakbod ngħidlek anke x-xitan jemmen. Jekk ġast biex temmen mela anke il-xitan l-aqwa Kristjan. Mela qodu attenti meta ngħidu l-kelma temmen, vera temmen, ma kif? Kif temmen? Tfisser li jiena nafda. Li jiena bl-Ingliż għalek to rely, to trust upon. Jiena nafda. Li jiena lest li nafda. Halleluja. Kif temmen? Meta inti l-maġġoranza ta' pajjiżna Maltin jgħidu jiena nemmen fil-bambin. X'temmen? Ġifieri temmen. Meta inti tpoġġi l-fidi tiegħek fil-Ġesu, tfisser li jiena ħanpoġġi ħajti fuqu. Kemm minnkom meta dħaltu hawnhekk f'din is-sala rajtu s-siġu għatu t-ċekjaw. Għaw xaħat minnkom għamelek? Le, battu u bħadġejtu. Alleluja. Taġabni nipredka minna. Ma għatux tajdu, tajt ħajja għada s-siġu. Dan zejt, dan zod bizzejiet. Innu tajtu li poġġejtu
Temmen qabale. Poġġejtu, fdajtu, totalment fuq dak is-siġġu. Kristu ma tgħidlek temmen, qed jgħidlek jekk tridni insalvak, inti titpoġġi fuqi biex inġorrok jien. Ninsalvak jien. Le, ma nemmen fis-siġġu ta'! Le, nemmen! Mela poġġi, le, mhu bżonn. Nemmen, ġas nemmen. Le, jekk dak tant temmen, poġġi. Darba kien hemm ma nafx għad minnkom smajtu għad l-istorja, forsi minnkom smajtu. Darba kien hemm wieħed li jgħidulu tight rope walker, ma nafx ġili jgħidulu, kien hemm għandu kun jekk minn żball fin-Niagara Falls. Da qabel ħabel twil istiraħ u mexa fuq da. U beda għalilhom kemm hawn minnkom temnu li jiena kapaċi nagħmilha. U hemm forsi tnejjek li ta' forsi. U da beda miexi. ċabċipa. Yeah! Kemm hawn inkom temnu issa li ħanaqbad da s-siġġu? Kemm hawn inkom temlu li jiena kapaċi nagħmilha? Itolbu għalija ħanagħmilha. Msamma, u kif għadda da fin-Niagara Falls, fuq tight rope. Msamma, u bdew iġabġ fuq jgħajtu, u iktar il-mamma mija sadaqqa waħda kulħadd beda jemmen fih. Għalhom kemm intom kollha temnu li kapaċi nagħmilha. U kulħadd tola idea. Għallu inti please, ser, għidlu hawnhekk. Għidlu poġġi fuq is-siġġu. Għallu le, ta' għallu nibża. Għantlu inti ma li tafdani u temmen li jiena kapaċi nagħmilha. Simili oħra, storja simili. Dak kien hemm wieħed quddiem daw tad-darts u għallhom kemm intom temlu li jiena nagħmel blindfold u nagħlqot il-bullseye. U kulħadd, yes, go for it, nagħmilha. U da għamlulu, għalqulu għajnejja, qabad id-dart. Kulħadd tiċabċab bullseye. U kulħadd beda jemmen, u l-mamma kemm hu bravu da. Għalu kemm għamikom taf dawn li jiena nerġa' nagħmilha. Għalu mela terġa' tagħmlu. U reġa' mela għalqulu għajnejja blindfold. U reġa' waħlet bullseye. Mbagħad għallu enti jekk jogħġbok importanti ġiegħu poġġi rasek hawn ħdejn il-bullseye tħabbix rasek mhux ħaloqtok. Għallu issa temmen li xorta ħanoqgħod il-bullseye. Għallu. Aħwa ħafna jaħsbu li ma salvati u mhumiex. Għax x'għamdhom fidi sakemm ma taffettwax lili. Il-fidi fi Kristu taffettwalek ħajtek kollha. Jekk inti tgħidina nemmen fil-bambin u għadek tagħmel dak li trid. Inti għadek mitluf, misħut, bil-korla tagħna fuq rasek u sejjer dritt fit-tiġrija tal-ġrieden għall-ivern. Blind mice. Jekk għadek qatt ma vera poġġejt fuq Kristu u għed f'Ġessu jiena nafda fik. Vera, mhux għax jitallimta bl-amment għax tulit Malta. Mbagħad inkun salvat. Mbagħad vera li l-mulet noriħ li jiena nemmen fih u nafda fih. Halleluja. U Ġessu għajn il-Bibja tgħidilna għax hekk Alla ħabb id-dinja li tal ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla
ma batx il-libnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih, min jafda fih, min ipoġġi l-ħajja tiegħu u l-fidi tiegħu fuqu ma jkunx ikkundannat. Iżda min ma jemminx huwa diġà ikkundannat għax ma jemminx fl-isem tal-bniedem tal-iben il-waħdini tal-Alla. Min għandu l-iben għandu l-ħajja u min ma jobdix il-liben il-korla tal-Alla hija diġà fuqu. Ġifieri Ġwanni 3 verset 36 li temmen tfisser li jiena nafda u tant nafda li issa ħajtu saret ħajti u issa ħajti kompletament mibdula bih. Mhux xi poster nagħmlu xema u mbagħad nagħmel li rrid jien. Għalhekk Ġesu lid-disċipli tiegħu jgħidilhom għaliex isejħuli mulej. U ma tagħmlux dak li ngħid jien. Mela l-Alla meta jiena ngħid jiena nemmen, jiġifieri għamel dak li ngħidlek jien. Għax jekk le, int għadek mitluf. Ħafna jgħidu ma Ġesu mhux kemm nemmen biss. Mela nsejt fejn Ġesu qal jekk inti tissalva jkollok il-ħajja dejjem, inti timxi warajja. Tiġħad kollox, tiġħad inkluż anke lilek innifsek. Taqbad salibek u timxi warajja. ċertu nies meta jgħiduli imma jiena għamamulek u għax jiena imdorrijek u għax jiena imwiletek. Għalhekk Ġesu jgħidlek itwielet mill-ġdid u mhux bħalma tgħidlek id-dinja ma kun li trid int. Be yourself. No, Ġesu jgħidlek deny yourself. U ejja u imxi warajja ħalli jien insalvak. X'hekk ma timxiex warajja timxi waħdek. Toħdux biċċajt l-infern. Għaskont klim Kristu, isimgħu. Isimgħu xejn il-mulej. Alla jħobbok. Imma Alla mhux ħajbiddel il-kelma tiegħu jew ħajbiddel lilu nnifsu għalik u għalija. Alla standard wieħed għandu jismu Ġesu Kristu. U mhuwiex il-bambin dak li tbennu tagħmel li trid bih. Warre tar-rejiet, sultan ta' slaten, li dal-waqt reġa' ġej fuq sħab biex jagħmel ħaq mill-mejtin u mill-ħajjin. Halleluja, glorja lil mulej. Efesin 2 vers 8 jantom salvi bil-grazzja. Ġifieri mhux bis-saħħa tiegħek. Bil-grazzja tiegħu bis-saħħa tiegħu. Permezz tal-fidi. U dan mhux bis-saħħa tagħkom, imma b'dan ta' Alla. Mhux blopri biex ħadd ma jiftaħar. Għalhekk ir-reliġjon ma tistax issalvak l-ebda waħda minnhom la ta' Ruma, la ta' ċina, la tal-Korea u laqas tal-Amerika u laqas ta' Kabuna u laqas ta' Malta, l-ebda waħda ma salvakom ir-reliġjonijiet. Trid tkun taf il-Ġesu. Bħalma jekk tidħol għandi, trid tkun taf lili. U jekk tidħol il-ġenna, trid tkun taf lilu. Alleluja. Alla li salvana, tejnu Timotju 1, vers 10, 19. Alla li salvana, u li sejħilna b'sejħa qaddisa, mhux għax qis l-emejjel tagħna, ma skont il-pjan tiegħu stess, u skont il-grazzja tiegħu. Din il-grazzja ta' ilna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu. Titu 3, vers 4. Iżda meta feġġet it-tiba ta' Alla, Salvatur tagħna u l-imħabba tiegħu għal bnedmin u salvana bil-ħasil ta' twelid miġdid u bit-tiġdid twelid miġdid tal-Ispiritu Santu. Mhux minħabba li opri tajba li stajna għamilna, aħna tiftakar li anke jekk għamilt l-opri tajba, peress li għamilt il-ħżiena u d-dimalla kollha ħżiena. Jekk inti żomm il-kmandamenti kollha u tikser wieħed minnhom, il-Bibja tgħidlek fit-Kiteb tal-Ġabu daqs li ksirthom kollha. U tibżawx ma' ħadd li żommhom kollha u żamm wieħed u kiser wieħed biss. Ħadd. Nista' ngħidlek ħanek darba kien hemm ħabib tiegħi. Għalli bro, għalli ma jekk nikser wieħed biss,
Għalli wkoll inti lef jiena kmandamenti serħilu li aħna ma nsalvawx bl-opri tal-kmandamenti, ma importax. Għalli għax jiena nħobb naqa' n-nisa. Għalli u fil-weekend rrid nuħnaq agost. Għalli għajwa jak jiena fin nżomm l-ewwel tlieta biss. Għalli jom kella nżomm disa, mhux aħjar disa minn 10. Għalmenu wieħed biss. Għedlu ti tagħmel lek iktar faċli jiena llum. Għedlu ti tiżomm wieħed biss. Għalli wieħed biss inti daj. Għedlu wieħed u żomm wieħed biss aħjar. Għedlu jgħan nibdew b'wieħed biss. Tħobb il-Alla b'qalbek kollha. B'ġismek kollu u b'ħajtek kollha. U żomm dak biss. Kapaċi titnebissek tħobb il-Alla b'qalbek kollha? U l-problema tal-bniedem mhix il-kmandamenti, għax jiena u inti anke bħala Kristjani xorta nkisruhom. Għax inti Alla jħobbok, mhux għax tħobbu inta, għax ħabbu Kristu. U inti tirċivi l-kredit li Kristu għamel malla l-Misier għalik. Għalhekk issa bil-fidi, u għalhekk issa inti m'għandi xejn intik. Ħu ħajti. U Alla jibdillek ħajtek mill-bidu minn isfel, minn fuq isfel. U jiġi u jammar fik. Biskont ma tgħid fil-ktib ta' Filippin kapitlu 2, tgħidlek biex issa mhux iktar bis-saħħa tiegħek imma bis-saħħa tiegħu bir-rida tiegħu li hu jpoġġi fik biex jopera minn ġo fiku stess. Għalhekk mhux bl-opri, għalhekk mhux bir-reliġjon, għalhekk mhux billi nsawtu lil nafusna, għalhekk mhux billi nitolbu l-qaddisin u noqogħdu nixxelu x-xemati u nagħmlu s-seba' visi jew 700. Dak huwa kollu listen. Kameras. This one, thank you. Dak huwa kollu paganizmu. U li Alla fil-Bibja tgħidlek li Alla jobod. Stajt għamiltu jien. Il-verità tal-Alla ma titbiddilx għalija. Infatti kont nagħmlu jien. U kont qed ninduna li qed nagħmel dak kollu biex nipprova nsalva u kont iktar nfaħfer il-ħofra iktar fil-fond. Għax imbagħad immur nidneb sewwa u niġġustifika li nifsi ma mort nagħmel il-vixti. Jew mort wara l-fara. Darba kien wieħed inħobb ngħidha di. Darba kien għalli li żgur idaħħalni ta' qed għalli xin. Għalli għax jiena nġorru fuq spalti. Qed x'inhi? Għadlu kif? Għalli jien dak li daħħalni żgur għalli dak inġorru jien. X'inti tajdi? Għalli għax jiena nerfa l-vara ta' Kristu Re. Għalli u li żgur ħajsalvani. Mola jafrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Halleluja. X'għandek bżonn tagħmel biex inti tkun issalvat? Żgur! U di ħanejlek di għal-kalmu huwa messaġġ mhux għal-Kristjani, però nista' nassigurak li hawn Kristjani li llum ħajsiru Kristjani. Hawn Kristjani li llum ħajsiru Kristjani. Ġesu x'jgħidlek, hemm bżonn tindem. Xi tfisser nindem? Nindem tfisser li inti jiddispjaċik li inti dnibt kontra Alla. Jiena nkun sejjer direzzjoni u nbiddel femti u ndur u nażel it-triq tal-mulej li hija kontra dak li kont sejjer. Dik hija tindem. Li jiena nbiddel femti u nibdu nifhimha kif jima fehimha Alla. Nindem. Nindem. Għalhekk jiena u inti l-Kristjani, jiena u inti toqgħodx tgħidulhom in-nies imma x'tidillek, imma x'taħseb. Għalhekk jiena meta jistiduni fuq xi programm li m'għandhomx jagħmlu. Jgħiduli imma għax Gordon qal, mhux Gordon qal, Gordon m'għandux opinjoni, Gordon huwa l-pappagalli li qed jikkwota xejn miktub. That's it, jiena m'għandix opinjoni x'naħseb fuq dawn l-affarijiet. Alla qala, jien nemmina u dik qed nippritka kif inhi. Issa għandek inti tirraġettha, però mhux mingħajr konsegwenzi. Halleluja. Matteo kapitlu 9 vers 13.
Ġesu jgħidilna mela morru u talmu xi ġifieri. Ħniena rrid u mhux sagrifiċċji għax mhux lil ġusti ġejt imsejjaħ iżda lil mindimbin biex jindmu. Mattew 4 vers 17. Minn dak iż-żmien Ġesu beda jxandar u jgħid: Indmu għax is-salta ta' Smewwit waslet. Biddel id-direzzjoni. Għażel il-Ġesu Kristu. Mattew 7 vers 13. Għaddu mill-bib id-dejjaq jgħid il-mulej. Għax wiesa u l-bib u spazjużi triq li dieħu għat-telfin. U ħafna huma li għaddu minna. Imma kemm huwa dejjaq il-bib u dejjaq it-triq li tieħu għal-ħajja u ftit huma li jsibuha. Imma inti kemm inti narrow-minded, pastor. Narrow is the way. Narrow is the way. Jekk iġveri ta' tgħid li Ġesu Kristu narrow-minded, mela jna bħalu. Għalhekk jgħidilna l-Iskrittura idħlu mill-bib id-dejjaq. Idħlu mill-bib id-dejjaq. Mattew kapitlu 16 vers 24. Ġesu jgħid imbagħad qal id-disċipli tiegħu jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jarfa' salibu u jimxi warajh. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha. Ma min jitlef ħajtu għall imħabba tiegħi isiba. Xi miss issa pastor? Issa jmiss li inti tpoġġi l-fidi tiegħek fiha. Trid temmen il-kelma t'Alla. Trid temmen il-Vanġelu. Kif nemmen? Faċli. Temmen fiex xi ħaġa ta' barra minn hawn. Ħanilkom ħaġa powerful, ħanilkom frażi powerful. Anka minn ma jaqbilx miegħi bħalissa fil-kuxjenza tiegħu qed jaqbel miegħi. 100%. Anka għaw forsi min jarani għaw fuq televizjoni, Facebook, jew televizjoni, jew YouTube, jgħidu ma dali xed jgħidek, u jien ma naqbilx miegħu. Ma importax, għax jiena wara kollox, mhux I'm not running some popularity contest. Imma fil-kuxjenza tiegħek int qed taqbel miegħi. Inti taf li fil-kuxjenza tiegħek dak li ngħidi la-verità. Għax Ġesu Kristu ġib biex jixhed il-verità. Ġesu huwa l-verità. Qabli targumenta miegħi minn filosofija jekk trid. Imma f'qalbek inti taf x'qed tagħmel targumenta miegħek innifsek. Qed tipprova inti stess tikkonvinċi lilek innifsek li din mhix il-verità. Meta fil-kuxjenza tiegħek inti taf li din hija l-verità qaddisa t'Alla. U inti llum sir b'grazzja li qed tismagħha. Halleluja. Emmen il-Vanġelu. Indem dur minnu bietek. Ħalli jkollok is-salvazzjoni. Odu attenti jaħwa. Għax ħafna huma dawk li qed jintilfu. ħafna. Il-maġġoranza. Vers Romani 10 vers 8. Xi tgħid l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda ħdejkom. Il-kelma qiegħda ħdejk f'ommok u f'qalbek. Jiġifieri il-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk inti tisqar b'fommok Ġesu u l-mulej jisimgħu nisewwa ftit. Dik il-kelma hija ħafna kbira kelma. Number 1, Ġesu l-mulej tfisser number 1 li Ġesu jsir sidek. Ġesu tfisser now he becomes your rightful owner. Jiġifieri hu issa l-owner tiegħek. U jikkapparralek ħajtek. Qed tara kif ma taġix salva bil-just tgħid għax nemmen fih. Irid jakkapparralek ħajtek inti da jrid isir sidek. Però wkoll dik il-kelma kurjos tfisser ukoll li tittemmen li Ġesu Kristu huwa divin li huwa Alla. Inti temmen li Ġesu Kristu huwa li bent Alla l-ħaj. Temmen li huwa Alla nnifsu li sar bniedem u għamar fostna. Bħalma tgħid Ġwanni wieħed fil-bidu kienet il-kelma u il-kelma kienet ma' Alla u il-kelma kienet Alla u il-kelma saret bniedem u għamret fostna. Jew nkella fil-ktieb oħor verżjonijiet oħra tgħid il-verb. Il-verb kien fil-bidu, fil-bidu kien il-verb u l-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla u l-verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna u l-glorja tal-unika wieħed iben waħdini mill-Missir. Halleluja. Xi tgħid mela l-Iskrittura? Li jekk inti jiġifieri l-kelma tal-fidi li aħna nxaddu, kulħadd jgħid aħna nxaddu l-kelma tal-fidi. Jekk kan il-kelma tal-fidi xandara Pawlu, mela tajjeb li nxandara jien. U min għandu widnej biex jisma' ħajsma', minnu triwx ħajpatrux.
x'in il-kelma tal-fidi? Il-kelma tal-fidi hija temmen u tistqar. Temmen u tistqar. X'nidna x'nemmen? Irrid nistqar b'fommi li Ġesu għal-mulej. Mhux għall-pappagalta ġifieri naf x'inha ngħid. U nemmen b'qalbi li Alla qajmu mill-imwiet. U inti salva. Din hija wegħda ta'. Din hija wegħda jekk inti temmen f'qalbek u tisqar minn fommok, int is-salva. Din wegħda. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jisqar b'xufteħ biex ikollu is-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid, kulħadd jgħid l-Iskrittura tgħid. U kulħadd jgħidli ma jimportanix tgħid int. U ma ħadx għalija. U ma jimportanix jgħid il-Papa u l-Isqof u l-Patriarki u l-Qaddisin u l-Evanġelisti u l-Profeti kollha. X'importani hija di? X'tgħid l-Iskrittura. Issa jekk ikun hemm xi profeta jew għaddejt Alla jgħid xi ħaġa ma jista' jgħid qatt xi ħaġa kontra l-Iskrittura. Amen, mhux jiġi xi ħadd jgħidlek, intom minn fejn tippritkaw, intom qed tippritkaw. Qed nippritkaw fuq Ġesu qed nippritkaw il-Bibja. Dik min kitibha mela bħalma qalu hija. Inti lilek mela mhix biss smajt Ġesu. Mhix fiex smajt Ġesu, mhux bil-Iskrittura. Mela kif tista' tiġi argumentali ma nippritkax il-Vanġelu u l-Iskrittura meta int smajt Ġesu b'Ġesu mill-Iskrittura. Għax jemnu bih imma għadhom ma jafuħx. Jafu bis-siġġu, jafu bil-ħabel u jafu bil-dartboard imma għadhom l-arba ġew rashom hemm. La imxew il-tightrope imma għadu jilabu ir-reliġjon li Alla jabborri. Għax ir-reliġjon it-tikta ma falsa. Tidher simili. It smells like it. It looks like it. But it's not it. Halleluja. L-Iskrittura tgħid min jemmen fih ma jintilifx. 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 Halleluja. Grazzi Ġesu. Min jafda fih ma jintilifx. Min ipoġġi fuq ma jintilifx. Halleluja, dik hija l-wegħda tal-mulej. Jekk għadet halleluja. Jekk inti ma trix tmur l-infern, għażla waħda biss għandek. Għażel il-Ġesu, ħalli jkollok il-premju tal-ġenna u jkollok il-ħajja ta' dejjem. Halleluja. Ma hemmx għażla bejn Ludi u Grik, Malti u Awċi. Huwa s-sit ta' kulħadd twani ma dawk kollha li jsejħulu. Għax min isejjaħ l-isem il-mulej. Ġesu isalva. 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 U Ġesu jgħid Ġwanni 6 daw kollha li jgħiduli, dak kollha li jagħtini missieri jiġu għandi, u min jiġi għandi ma nkeċċieħx il-barra. Les li tiġi għandu, mhux tiġi għand reliġjon. Les li tiġi għandu, les li tiġi għand Ġesu, les li lejla tgħidlu mulej, jiena les li impoġġi l-fiduċja tiegħi fik, nafda fik. Niġħad li l-nifsi, x'jiġifieri li l-nifsi? Kif taħsibha int? X'jidillek inti? Kif il-mod kif tagħmilha inti? Il-mod kif indimdorri inti u tgħid mulej bħal Marija Omsina tgħidlu ħajsir minni mulej skont il-kelma qaddisa tiegħek għax la hemm miktub ekku mulej. Halleluja. Grazzi mulej. Għaw xaħat il-lejla jgħidli, pastor, jina rrid nkun żgur li jina salvat u l-idek. Għaw xaħat il-lejla jgħidli, pastor, jina rrid nagħti ħajt il-Ġesu l-lejla. Min iżgur jekk kien salvat. Rrid nkun żgur li jina salvat. Rrid nagħti ħajti lill-Kristu l-lejla. Rrid ngħidlu jiġi f'ħajti. Rrid nindem minn tnubieti u ndur lejn Ġesu. Għaw xaħat il-lejla
Les li għamel din it-talba l-lejla, jgħamel din l-għazla f'ħajtek. Olli dek, daw kolla li t-dadu ħajtkom minn Kristu, olli dek. Għall-ewwel darba, olli dek. Olli dek, min inti li t-tati ħajtek il-Ġesu? Il-mistoqsija jadi, jekk inti tmut il-lejla, jekk inti tmut il-lejla, tini dil-kamera, please. Jekk inti tmut il-lejla, tista' tmut il-għada, tista' tmut sena oħra, tista' tmut 100 sena oħra. Xi darba żgur ħatmut. U x'imkien żgur ħatmur. Jew ġenna, jew l-infern. U mingħajr Kristu, fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa ta' Ġesu Kristu, mingħajr Ġesu Kristu, jekk ma tkunx imwieled mill-ġdid, jekk ma tkunx araftu f'ħajtek u jkollok relazzjoni ħajja miegħu, inti tmur fl-abissi tal-infern. 100%. U tista' tħalli ġidek biex nibnu katedral u xorta tmur l-infern. Għaw xi ħadd il-lejla jgħid li pastor jien min żgur u nixtieq inkun żgur. Nixtieq ikolli ċertezza li jiena vera msalvat, li jiena vera mwieled minn ġdid. Nixtieq inkun żgur li d-nubieti huma maħfura. Għax meta inti titweled minn ġdid u tażel il-Ġesu, Ġesu Alla iħassallek d-nubietek kollha. U jaħslek bid-dem qaddis ta' ibnu u jagħmlek abjad bħas-silġ. Għaw xi ħadd il-lejla tixtieq tkun żgur il-lejla d-deċiżjoni għal idejk malajr 1, 2, 3, 4. Għajdet talba warajja, kulħadd jgħid talba warajja, għajdet talba warajja int ukoll. Il-lejla mhux ħanalmu nagħmlu talba reliġjuża, u laqqas biex insiru reliġjużi, u laqqas biex ninaqat ma' River of Love, jekk m'għandekx komunità fejn tixxirek, ejja naqat ma' River of Love, ma mhux dak isalvak. Isalvak jekk tingħaqad ma' Kristu. Għajdet talba warajja kollha kemm intkom. Jekk inti għandek xi dubju fuq is-salvazzjoni tiegħek, għajdet talba warajja sa minn qalbek. Temmen li Ġesu Kristu għal ben tal-ħaj. Temnu dan. Temmen li Ġesu miet għalik fuq is-salib. Temnu dan. Temmen li Ġesu ħallas għadnub kollu tiegħek fuq is-salib. Temmen li inti midneb u mingħajr Ġesu mitluf bħal kulħadd fid-dinja. Ma lejla Ġesu jħobbok, Alla jħobbok u lest li jsalvalek ruħek, jitik il-ħajja ta' dejjem u l-lejla stess ismek ikun miktub fi ktib tal-ħajja. Għajdet talba warajja minn qalbek, kulħadd jgħidha warajja dit talba. Kulħadd joqgħod fejn inti, jiċċaqlaqx please, għajdet talba warajja minn qalbek. Missi Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Illum nara flina midnef mulej. U qoddimi hemm ħajja u mewt, ġenna u infern, saħta u barka. Illum nażel mulej, nażel il-ħajja ta' dejjem, nażel il-barka u nażel il-ġenna. Illum nażel lilek Ġesu. Qalbi kollha mulej. Nindem minn dnubieti, nindem mill-modijiet tiegħi, il-ways tiegħi, il-ħsibijiet tiegħi, nindem qalbi kollha. U ndur qalbi kollha lejk Ġesu. U nitolbok mulej, aħfirli, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Salvani mulej. Nemmen li inti li ben tal-ħaj. U mit fuq is-salib għalija u ma t-tielet jum rġajt irxextajt. U li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħek jien salvat. Mhux bil-qawwa tiegħi, mhux bl-opri tiegħi, ma bil-grazzja tiegħek salvat mulej. Illum imlini bl-Ispiritu Santu, imlini bil-ħnina tiegħek. Għatini qalb għalik mulej. U wejn imillum il-qoddim biex nibda ngħix għalik. Jina dajjef mulej. Imma bik fija u bik miegħi jina b'saħħti. Grazzi tal-li salvajtni, grazzi tal-li tajtni l-ħajja ta' dejjem u grazzi tal-li ħfirt li d-nubieti kollha. Dan minn qalbi nitolbulek lilek missier fi sebibnek u Sidi Ġesu Kristu u bil-qawwa ta' Spiritu Santu. Issa daw kollha li intom qed dik it-talba. Ħanidilkom dil-mistoqsija. Ħanidilkom dil-statement. Number 1, nubitkom kollha ġew maħfura, kollha. Però ħanejlek ħaġa llum, jadi, jekk għandek bżonn li taħfer, aħfer. Jekk għandek bżonn taħfer il-ġaħat, aħfer issa.
tgħid li ma jibsa. Alla ħafillek kollox diġà. Tak il-ħajja ta' dejjem. Jibsa kemm jibsa, Alla jtik il-grazzja biex taħfer ukoll. Mhux bis-saħħa tiegħek, imma bis-saħħa tiegħu fik. U għal dawk kollha li intom qed din talba, illum ħanħeġġixkom biex, number 1. Ibda waqra l-Bibja, ibda qra l-Bibja kuljum. Testament ġdid. Mingħajr l-ikel ta' kuljum tmut, mingħajr l-ikel tal-kelma talla tmut spiritualment. Tkellem mal-mulej fit-talb. Kellmu lil-mulej, tkellem miegħu kuljum irringrazzjah kif tqum. Iħin kollu ringrazzjah. Itolbu dak kollu li għandek bżonn. Faħru. Number 3. Itolbu jgħinek biex inti itik is-saħħa biex inti verament timxi miegħu kuljum. Jekk inti llejla bis-serjetà għamil dik id-deċiżjoni u vera taf x'għamilt, itammet. Mhux bobbligu, b'kman ta' Kristu u għax inti tħobb il-mulej tixtieq toġob lilu. Itammet. Minn qalbek, verament itammet. Jekk inti ma tafx fejn tista' tkompli tikber, jekk intom mill-lejla ġodda hawnhekk jew inti li qed tara fuq l-internet għall-ewwel darba hawnhekk, ejja naqgħod magħna ġewwa River of Love kull nhar ta' erba' u nhar ta' sib fis-7 ta' filgħaxija u kull nhar ta' ħadd fil-għodu fl-10 biex inti tikber, tkompli tissaħħaħ fil-fidi. Għax apparti li Alla salvak u m'intix ħadmur iktar l-infern għax inti ta' Ġesu issa, Alla għandu pjan għal ħajtek. U għandu pjan biex jużak minn issa f'din il-ħajja. Għandu sejħa fuq ħajtek. U ma tistax tiskoprija jekk inti toqgħod id-dar waħdek. Tittixxierek. U Alla għandu l-Knisja tiegħu madwar id-dinja kollha. Għandu ħafna kongregazzjonijiet u River of Love hija waħda minn dak il-kongregazzjonijiet. Ejja naqgħod magħna kull ġimgħa, halleluja. Illum ħanitlob għalikom dak kollha li għattu dik it-talba ħanitlob għalik issa stess. Olli jdejk u rċivi din talba, kulħadd iqum bil-wifqa. Ħanitlob għalikom dawk li intom verament tajtu ħajtkom il-Ġesu, ħanitlob għalik issa stess. Dawk kollha li intom fuq YouTube, televiżjoni, Facebook. Illum ħanitlob biex il-mulej jitfa' fuq barka speċjali u kull katina ktajjen irbit tal-għadu jiġi mkissra minn fuq ħajtkom, olli jdejkom lejn mulej. Missi Qaddis, grazzi da daw l-aħwa li taw ħajtom minn Ġesu l-lejla. U da dawk li permessa dan il-messaġġ għat mijiet madwar Malta u Għawdex ikompli għatom ħajtom il-Kristu u jiġi glorifikat li sam Qaddis tiegħek. Mulej daw kollha l-lejla fehmu li minn għajrek aħna ma jistgħux insalvaw u li għandna bżonnok biex invera nkunu tiegħek u salvati u jkollna l-ħajda dejjem. Illum noljomlok inti qed tarahom Mulej Qaddis. Nieħu awtorità bil-qawwa ta' Ġesu Kristu investita fija. Nieħu awtorità fuq kull pjan diaboliku, fuq kull saħta ta' ġenerazzjoni, fuq kull pjan li l-għadu jibat kontra tiegħek. Nibat inkisser bil-qawwa ta' Ġesu Kristu, qawwa tad-dem ta' Ġesu Kristu, inkisser kull influenza negattiva diabolika minn fuq ħajtek. Kull forma ta' harassment ta' demoni kontra ħajtek tieqaf u tispiċċa llum f'isem Ġesu Kristu. U niddekjara fuq ħajtek barkiet, ħajja twila, paċi, ena, imħabba b'abbondanza ta' Ġesu Kristu, il-mulejtik il-grazzja biex inti tkompli tgħix għalih. U jekk inti tisbalja, Alla jerġa' jqajmek u jerġa' timxi miegħu bħalma dejjem kont. Halleluja, il-mulej ħobbok, il-mulej ma jirreġettak qatt. Jekk inti tisbalja, erġa' qum. Għax min-naħa tal-mulej Alla qatt ma ħajabbandunak. Issa inti ibnu, issa inti bintu, imxi miegħu. Itlob, kelmu, ixxierek, kompli. Ftit, kull jum ikber mal-mulej. Għal dawk li intom fuq YouTube, għanna bosta messaġġi fuq YouTube li tistgħu tarawhom, issegħuhom, tistgħu tagħmlu sansitra courses fuq YouTube għax hemm sensilit twal fuq YouTube tista' tarawhom biex isaħħa fil-mulej. Illum il-mulej li salvalek ħajtek mill-abbissi tal-infern. Issa wettaq il-pjan tal-Alla fuq ħajtek. Investi biex inti tara l-frott.
il-pija, YouTube u Facebook, God bless you. Narawkom il-messaġġ il-miss u thank you tal-kontu magħna. Ciao ciao.